Il-Kitchen Garden f'Ħattar tiservi ta' lokal ħarġa fejn tieħu gost il-familja kollha, fejn il-ġenituri jieħdu ftit tan-nifs filwaqt li tfal jilagħbu għall-apert. Dan hu skop li tikompli jissaħħaħ. Fil-fatt il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca inawgurat xogħlijiet ġodda li saru fl-istess post li jinsab biswit il-Palazz ta' Sant'Anton. Meta wieħed jidħol fil-Kitchen Garden jinnota li twaħħlu numru ta' umbrellel fuq il-bandli li jintużaw mit-tfal, umbrellel li l-iskop tagħhom huwa biex itaffi l-impatt tax-xemx, iżda li din tibda tagħmel tagħha f'dawn ix-xhur sħan. Ftit iktar il fuq intrama Open Air Gym li huwa simili għal dawk li nsibu mifruxa f'diversi bandli mxerdin madwar il-Gżejjer Maltin. Differenza dan il-ġim jista' jintuża saħansitra minn persuni b'diżabilità. Biċċa xogħol innovattiv oħra kienet dik tal-Multi Sensory Garden. Permezz ta' diversi għodda dan il-ġnien għandu lan li jagħti esperjenza sabiħa fil-Kitchen Garden lil bosta. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dawn ix-xogħlijiet li seħħet propju fil-uq l-10 snin ta' Debba Nikita li hija attrazzjoni wkoll fil-Kitchen Garden, il-President Colero Preca ringrazzjat lil kull min ta' sehmu biex sar dan ir-rinnovar. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari Anthony Agiustechelis u Clifton Grima. Agiustechelis irrimarka kif l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna dejjem waslet messaġġ favur l-inklużjoni. Dan filwaqt li Grima spjega kif il-ħolqien tal-ġim qed jinkoraġġixxi iktar l-attività fiżika.